Dak tal-art fin-Naxxar li għaddiet ant il-privat 48 siegħa qabel l-elezzjoni ġenerali juri d-differenza bejn iż-żewġ partiti. Għal dan il-Ministru Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet fejn innota kif il-gvern preċedenti kien waqqaf il-proġett ta' housing minkejja li kien hemm eluf ta' persuni jistennew għal saqaf fuq rashom. Fil-fatt id-differenza bejn iż-żewġ gvernijiet, gvern illi kellu art bil-permessi fuqha u l-art reġa' bieħħa lis-sidien għall-Gvern Laburista illi hemm artijiet bil-permessi li neħħejnihom minn ġewwa xaxen, farfarnihom mit-trapp u mill-naqbut, poġġejn fl-iskrofejn qed naħdmu fuqhom u beda il-proċess ta' bini ta' housing soċjali. U dan juri b'mod ċar li dan il-Gvern jinteressah minn dawk il-persuni li qegħdin fuq il-waiting list ħalli naqtaw dawk il-persuni l-iktar li huma vulnerabbli jkollhom saqaf fuq rashom. Il-Ministru Farrugia żied jistaqsi x'se jkun qed jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil quddiem każ ta' favoritiżmu politiku bħal dan. Fakkar kif Simon Busuttil kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista fi żmien li sar dan id-deal u staqsa jekk kienx jaf b'dan il-każ. Talab ukoll biex tingħata spjegazzjoni dwar min tal-ordni biex il-kuntratt kien iffirmat 48 siegħa qabel l-elezzjoni. Fil-konferenza tal-aħbarijiet kellem ukoll dwar il-każ id-deputat Anthony Agius De Celis li fil-waqt li ta' rendikont ta' kif ġraw l-affarijiet tenna li dan kollu seħħ meta l-gvern suppost kien wieħed caretaker. Irrimarka kif dan ma kienx l-uniku deal li ministri għamlu qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-kap tal-Oppożizzjoni l dak iż-żmien kien viċi kap pretenda li l-whistleblower jieqaf mix-xogħlijiet li kienet jagħmel fil-waqt li ministri prominenti ta' Gvern Nazzjonalista sal-aħħar sigħat ta' qabel l-elezzjoni baqgħu jagħmlu deals importanti biex u jieħdu deċiżjonijiet importanti kif inhu dat-deal fejn l-art ingħatat lura lis-sidien oriġinali wara 20 sena ta' espropjazzjoni.